ma tridu tanuni, u l-lum għadin fuq il-television, u taftarakom il-sija, u n-nanna, ġifiri kolla bidejkom il-fuq. Ejja dejkom il-fuq, man kolla, ejja kolla, dejkom il-fuq, u xejru mej to the left, to the right, to the left, to the right, bravi, għaraġeja. Il-kumpanija ġdida, il-xufer għal-istess, biex taħdem mal-arrival mandek bżon test. Jak titlaq fuq it-trak, inqabdek l-stress, arriva l-stress, arriva l-stress, arriva l-stress. Sigaret, sigaret. Talking. Ping. Daħal ta' ġarasi li rrit kollox fin bil-budget li tawni irrit nara min proġetti għamilli malajru fil-ħin tider sabiħ għabat il-baranin dawn il-proġetti kolla trid toħroġ tan-nies jekk għandek flus xi tberbaq m'għandekx bżonn qaddiż tissogra bl-ikraħ tistrieħ fuq il-Malti. Tider sabiħ għabbat il-barani il-moda l-lum li tqabbat xi konsulent jaf ma jkunx jifhem ħarja imma bla ċant jista' jkun basla anki tider sabiħ għabat il-barani for power stations dira ma kienx empty xħin u ħadd ma ħakkomniex il-kien bizbizim l-esperti tana sabiħ għabat il-barani tider sabiħ għabat il-barani Who
Signori u signori, the Ken J. Anvil Show! Bl-applikazzjoni għal Eurosong kulħadd jieħed ġiġnu jgħidli Isa Anvil keep it strong nitfer bajn jażluli waħda bekk jiena inkun kuntent nitfaddada niqpa nittama li xi darba nġiba żewġ maħbub minn poplu kollu bit-televoting nitla l-fuq u wara da snin kolla xi ħadd jinutani żgur it-talent hemm minn dejjem bir-riġa nkun kbir daqs il-jum. Grazzi ħafna. Kemm qed nieħu gost, narakom tieħdu gost li jiena qed nieħu gost. Għax l-iktar ħaġa importanti hi li jien nieħu gost. Sinjuri, nilqakom mal-ewwel b'applawż kbir. Ħerġa' nippruvaw. Sinjuri, nilqakom mal-ewwel b'applawż kbir. On the Ken J. Anvil Show! U xikun the Ken J. Anvil Show minna r-rokna tal-mistieden speċjali u tat-talenti. U l-lum għanna mistieden speċjali. Il-lum il-mistieden tal-lum huwa impestat bit-talenti. ġwielet taħt l-istilla tal-lew. Għandu 34 sena. Joqgħod il-awra iżda Min Santa Venera. Sinjuri, nilqaw fostna b'applawż kbir lil Ken J. Anvil. Grazzi. Ken J. Anvil tkanta, tisfen, tippreżenta mimli talenti. Id-domanda toħroġ waħedha, jiena min issa nistaqsik li ma waħda minnhom tippreferi, imma li ma waħda minnhom tippreferi. Jiena naf nagħmel kollox. Jiena nkanta nippreżenta nisfen, però nagħmel kollox f'daqqa. Per eżempju, waqt nkun qed nisfen, nkun qed tippreżenta, waqt nkun qed tippreżenta, nkun qed niċċaqlaq u nippreżenta u nisfen ukoll, eċċe. L-iktar ħaġa importanti li nidher. Proset, aħna ta' The Ken J. Anvil Show skoprejna li inti għandek don moħbi x'imkien. Sorry jolna, u ma tarax ruħi. Jina nisti, laqas daw ma jirdu jkunu jafu, ma tixtuq tkunu tafu jinnajdilkom. Id-don tiegħi u għalli jien għandi don telepatiku. Mhux antipatiku, sinjura. Telepatiku. Jiena naqra l-imħuħ u jien kapaċi naqra x'għandkom f'moħħkom. Imma biex nagħmlu dan, irrid il-partiċipazzjoni. Lajnuna ta'kom, sinjuri. Mela, kulħadd jolli jdejh il-fuq. Ejja, kulħadd bidejh il-fuq. Kollha di-darba, kulħadd, ejja narakom. Bravi. Deodorant, sinjura, dik il-problema tiegħek. Kulħadd bidejh il-fuq, pawek, pawżommu, okay? Issa rridkom talquhom flimkien, anka ta' cheap seats jekk jogħġobkom. U anka minn qed jarana mid-dar. Kulħadd hekk, okay, bravi, ejja, mhix perikoluża. Sieħbi tal-ġakketta sewda, jew tal-kannella, ejja, edek hekk. Bravo. Ejja. Bibi. Ek. Bravi. Min għandu raumatizmu ma jipruvaħiex. Edu għamma moħkom. Bravi.
U ikkonċentraw, irridkom kollha tikkonċentraw. Aħsbu sew, kollha. Ibdew aħsbu x'għandna bżonn f'Malta. Bis-serjetà qed ngħidilkom hija ruħi. Bdew deħlin il-messaġġi qed nisma' xi ħaġa qed inħoss kemm int passat ruħi. Okej, żommu hekk idejkom kulħadd ta' hawnhekk qed jitilfu l-katina. Żomm aħsbu sew. X'għandna bżonn? Qed inħoss il xi ħadd minn qed jgħid it-toroq ta' Malta. Ejnuh fuq it-toroq ta' Malta. X'għandna bżonn fit-toroq ta' Malta? It-toroq ta' Malta, xi ħadd nildin toroq ta' Malta x'ita lara, ejnuh, x'għandna bżonn fuq it-toroq ta' Malta. Id-dak tas-Sinjur temmek, ikkonċentra, idejk il fuq u aħseb sew. Ejnuh, x'għandna bżonn fit-toroq ta' Malta? Fit-toroq ta' Malta għandna bżonn il-flipper, Sinjuri! Speċjalment dak joqdu naħat taħal ormi. Itqu. Le, itqu. Tafu li kull darba li mċabċab jirreżenja sindiku tal-Partit Nazzjonalista. U aħna x'nistgħu nagħmlu, Sinjuri? Jekk nisbotu fa' safra jaħsbuni Skandinav u dawk 12 points se jiġu mingħajr ma naf. It-talent minn dejjem birrid nkun kbir daqs il-jum. Grazzi, kemm qed nieħu Il-poll tal-ġimgħa fuq għada. Il-politiċi Maltin kemm jaħsbuna ċwieġ? Ivvota billi tafas fuq buttuna waħda. Intelligenti ħafna. Insomma, kemm naf naqra. Spiċċajt il-primarja bid-batija. Ma nitlifx episodju ta' KC. Nivvota lil Emi Bezzina. Ir-riżultati huma dawn. Is-survey tal-ġimgħa d-dieħla. Fejn għandu jpoġġi l-kuntratt tal-Power Station Lawrence Gonzi?